Fil-Parlament l-eks Ministru George Puluccino kritika s-suċċess li pajjiżna tikseb fil-qasam tal-enerġija u refera wkoll għas-serq fl-Enemalta. Dan anke jekk tul is-snin Gvern Nazzjonalista baqa' m'għamel xejn dwar dan is-serq għal George Puluccino, is-serq kienet isir mill-Laburisti. Skontu biex l-Enemalta tagħmel it-telf. Rekit organizzat minn ħaddiema tal-Enemalta, uħud minnhom anke qraba ta' xulxin, li kombinazzjoni aktar numru kbir minnhom huma partitarji tal-Partit Laburista. Għall-inqas dawk li ġew sospiżi. Rekit tal-Laburisti biex il-Korporazzjoni Enemalta titlef il-flus. Intant, meta kienet itemm id-dibattitu dwar l-estimi tal-Enemalta, il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi qal li l-impjieg tal-ħaddiema tal-Enemalta huwa garantit għax il-korporazzjoni tpoġġiet mill-ġdid fuq saqajja. Saret referenza wkoll lejn l-investiment Ċiniż ta' Shanghai Electric, investiment li se jfisser li d-dejn se jitnaqqas bin-nofs. Il-Ministru Mizzi tkellem ukoll dwar l-eluq tal-Power Station tal-Marsa, għalli meta s-sena d-dieħla l-Gvern se jmur fil-post biex jalqa se jħossu gburi ħafna. Dan għax din hija xi ħaġa li ilha tinħass ħtieġa tagħha żmien. Żied jispjega li għal dak il-post il-Gvern għandu pjan ta' riġenerazzjoni sħiħa. Is-sena d-dieħla wkoll il-Gvern se jitfi dik magħrufa bħala Delemara Phase 1 li huwa impjant qadim. Dan kollu bħala parti minn pjan biex tkun iġġenerata enerġija aktar nadifa.